M'hemm xahar mill-mewt, imma meta l-mewt tkun akkumpanjata minn kundizzjonijiet miżeri, il-pena tkun ferm akbar. Hekk wieħed jista' jiddeskrivi l-esperjenza ta' mara li qasmet id-batijiet tagħha waqt il-programm Linja Diretta ippreżentat minn Emanuel Kuxkieri. Xi satejn qabel ma mietet talbitna biex indawruha la ġemba u kull meta bdejna ndawruha bdiet terġa' lura, allura tlabna ftit imħadet biex ngħinuha tibqa' la ġemba. U ma tawniex għax ma kellhomx. L-istess mara li ftit tal-jimilu qalet li rat li l-Ministru Joe Cassar jgħid li m'hemmx problema ta' mħadet fil-Mater Dei, spjegat li lil-omma kellhom ipoġġula l-basktijiet imgeżbrin fil-kutri. Ġifieri mhux piġami u kutri biss, taf x'poġġejna. Handbags tagħna u biċċa kutra magħhom biex ma ġewwiex. Kien il-Partit Laburista permezz tal-kelliema Mary Louise Colejro Preka li żvela l-problema akuta tan-nuqqas ta' mħadet fl-Isptar Mater Dei li ma' problema il-Ministru Joe Cassar ċaħat li teżisti għalkemm ritratti pubblikati dan l-aħħar jixdu kif għall-kuntrarju ta' dak li qed jgħid il-Ministru tas-Saħħa fl-Isptar Mater Dei hemm nuqqas kbir ta' mħadet. Din il-Ministru min se naħfirilu jiena. Minix se naħfirilu, persuna moribonda di qassa para l-oħrajn. Kemm sejtuhom, żewġ handbags poġġejna tiegħi u toħti.